Iż-żbuħija tal-Berġa ta' Kastilja issa se tkun ikkumplementata bil-ġmiel arkitettoniku tar-rikkezz li qed joħroġ dejjem iktar bir-restawri li sar fuq il-Berġa tal-Italja. Il-bidu ta' triq il-merkanti issa toffri żewġ binjiet storiċi miżmuma tajjeb f'pajjiżna. Hekk kif tħares lejn il-faċċata tal-Berġa tal-Italja mal-ewwel tinduna b'dettall ġdid li nkixef grazzi għar-restawr li sar. Dettall li qabel kien motti mill-iswed tal-ħmieġ li nġema maż-żmien. Fost oħrajn tispikka l-emblema li tfakkar żmien il-Gran Mastru Gregorio Carafa. Ir-restawr huwa parti mix-xogħol li għaddej biex il-Berġa tinbidel f'Mużew tal-Arti. Il-kuratur Sandro De Bono li qed imexxi l-proġett spjega kif minn studju li sar l-irħam ġie minn Tempju Ruman. L-irħam konna nafu li hemm partijiet minnu li aktarx li nġieb minn tempju ta' Proserpina li kien finħata fuq ta' Malta. Jidher li hemm dettal fin ħafna, ġifieri aħna stess aħna għaddejn bix-xogħol konna sorpriżi ħafna. Da kollu ovvjament bil-ħmieġ u bil-materjal li kien hemm li akkumula tul iż-żmien ma baqax jidher qaqqas minn fuq ukoll. Kien proċess twil biex tnaddaf, imma nistgħu ngħidu li hemm xogħol u kwalità ta' xogħol li s-soltu nassoċjawh mal-monumenti li nsibu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Veronika Bonello, project manager, spjegat kif il-metodu li biħsar ir-restawr kien delikat tant li kien hemm bżonn l-involviment ta' esperti fil-qasam. Tindi fuq ir-irħama wara l-ewwel fażi li kull ma minna ġast ħsilni ftit bl-ilma u tara li ma ġara xejn, u mbagħad ridna naraw x'metodi oħra nistgħu nużaw. Il-metodu prinċipali li ntuża huwa serje ta' impakki kimika tapposta li nkunu studjajna flimkien mal-conservators biex bil-mod il-mod nibdew nerħu u nibdew irradbu dik is-studija li kien fuq il-faċċata. U kull darba tapplika dan l-impakt ħalli ħalsija tneħħih, terġa' taħsel, terġa' tapplikah. ċertu postijiet kellhom bżonn iżjed minn applikazzjoni waħda, nitkellem fuq 20 applikazzjoni pereżempju fuq żona partikolari. Jispikka d-disin ta' koreografija ta' armi ta' elementi militari li juru s-suċċessi li l-Gran Mastru Carafa kiseb fi gwerer kontra l-Ottomani. Iktar ma kompla r-restawr, iktar ġie nnotat li l-Berġa tal-Italja hija festa ta' sekli. Dak li wieħed qed jara hawnhekk huwa r-riżultat ta' numru ta' sekli ta' storja li għaddiet minn fuqha din il-faċċata u ppruvajna kemm jista' jkun nerġgħu intuha is-sens ta' omoġenjetà, is-sens ta' importanza li faċċata bħal din, faċċata tal-Berġa tal-Italja, żgur li kellha fi żmien l-ordni u aktar tard tul iż-żmien. M'għandniex dubju li dak li rajna fuq il-faċċata se narawh ukoll fuq ġewwa meta fis-snin li ġejjin jitlesta x-xogħol fuq Muża, il-Mużew tal-Arti b'disinn fost l-isbaħ fl-Ewropa. Tassew Valletta 2018 hija opportunità biex nifhmu minn aħna u napprezzaw dak li għandna.